Is-sena li għaddiet il-libreriji pubbliċi f'Għawdex irreġistraw żieda fil-kotba mislufa. Fl-2015 isselfu 134,545 ktieb. Dan ifisser żieda ta' 34,362 ktieb aktar mis-sena ta' qabel. Rita Kassar, assistant librara fil-Librerija Pubblika Ċentrali tar-Rabat Għawdex tkellmet b'sodisfazzjon dwar dan ir-riżultat. Is-sena l-oħra nistgħu ngħidu li kellna żieda tajba ħafna ta' il-fuq minn 34,000 ktieb. Din qed narawha żieda sena wara l-oħra, jiġifieri bejn il-2012 għat-2014 kellna prattikament żieda oħra ta' 17,000 ktieb, jiġifieri kull sena qed inżidu tajjeb. Kassar stqarret li żieda fis-self kienet irreġistrata f'kull librerija pubblika madwar Għawdex mhux biss f'dik ċentrali tar-Rabat. F'Għawdex bħala branch libraries l-iktar waħda li sselfu minnha hi ta' Nadur wara hija tiġi tax-Xara huma l-iktar żewġ lokalitajiet kbar li għandna f'Għawdex. Għal Kassar dawn ir-riżultati iġibu fix-xejn il-ħafna diskors dwar kemm il-ktieb m'għadux infittex. Biktar alternattivi u żieda fis-self tal-kotba hemm indikazzjoni li ħafna iktar qed ifittxu l-qari. L-għajdut li forsi l-libreriji qed innaqsu jew il-Maltin ma jaqrawx naħseb li nistgħu nirribattuh biż-żieda ta' self ta' kotba u bl-e-books li ovvjament m'għandniex kontroll fuqhom aħna. Rita stqarret li s-servizzi tal-internet b'xejn u l-attivitajiet ta' qari ta' stejjer li jsir lil ċkejknin sal-età ta' 3 snin u l-tfal bejn l-4 u 6 snin huma wkoll inizjattivi li jgħinu biex jiżdied is-self tal-kotba mill-libreriji. L-ewwel nett iż-żieda ta' kotba li qed jinxtraw u jinxtraw kotba li huma riċenti li jkunu latest, ġifieri latest titles. Ukoll inizjattivi ta' outreach li nagħmlu biex ġol iskejjel biex inġibu irresqu l-istudenti iktar law.